Il-ġimgħa filgħodu il-Ministri Chris Said u Joe Cassar ħabbru abbozz ta' liġi li jirregola l-IVF. L-abbozz qed jipproponi li l-proċedura tal-IVF tingħata fl-isptar Mater Dei lil koppji ta' sess oppost li jistgħu jkunu jew miżewġin jew inkella f'relazzjoni stabbli. Fil-waqt li l-Ministri Said u Cassar tkellmu dwar il-prinċipji tal-liġi, qalu li d-dettalji se jiġu stabbiliti minn awtorità regolatorja meta dan l-abbozz isir liġi. Ma ntqalx iżda min se jkunu l-membri ta' din l-awtorità. Meta l-Ministri kienu mistoqsija dwar dettalji tal-abbozz, dawn kienu wħud mit-tweġibiet li jingħataw. Sta għall-awtorità regolatorja illi tħaddem dawn il-prinċipji kważi on a case by case basis. Ħanħallu fidej l-awtorità biex kull każ jiġi meqjusa liħin nifsu. Għalkemm tkun ilha 6 xhur miż-żewġa, sena miż-żewġa, ħalli nagħti il-problema tagħha tkun li mhux li hemm raġuni medika għalfejn bl-IVF dik tista' tintrebaħ. L-abbozz ta' liġi jipprojbixxi l-ifriżar tal-embrjuni li f'ċirkostanzi eċċezzjonali, iżda tippermetti l-ifriżar tal-bajt. Se jkunu jistgħu jiġu fertilizzati żewġ bajdiet biss kull ċiklu. Mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk hu se jkun hemm xi tul ta' żmien li jiddetermina jekk relazzjoni bejn koppja hija stabbli biex dawn jikkwalifikaw għall-IVF, għal darb'oħra intqal li dan se jkun determinat mill-awtorità li ser titwaqqaf. Mistoqsi x'jiġri minn embrijun f'każ li jkun hemm żewġ fertilizzazzjonijiet, il-Ministru Chris Said wieġeb hekk. Il-liġi mhux se tiddetermina l-ammont ta' żmien, se tħallija f'idejn l-awtorità li tiddetermina jekk tħoss xi bżonn li tiddetermina l-ammont ta' żmien. L-abbozz jistabbilixxi wkoll pieni għal min jikser il-liġi. L-abbozz se jkun miftuħ għal konsultazzjoni sa nofs Settembru biex imbagħad jitressaq fil-Parlament eżatt wara l-waqfa s-sajf.